Fi żmien ta' inċertezza finanzjarja u ta' sfidi finanzjarji u ekonomiċi kbar, hemm bżonn stabilità politika. Bħalissa GONZIPN, is-sistema GONZIPN mhijiex qed tiggarantixxi din l-istabilità politika. L-instabilità f'pajjiżna ma qed tagħmel assolutament xejn sabiex tgħin biex jiġu rranġati l-affarijiet. Il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista jirrikonoxxi li r-raġunijiet li waslu għad-downgrade ta' Standard & Poor's huma wkoll relatati mas-sitwazzjoni fiż-żona euro. Din hija sfida li l-Partit Laburista huwa lest biex jiffaċċja b'responsabbiltà u b'kapaċità teknika. Imma biex dan isir jeħtieġ gvern stabbli. Aħna min-naħa tagħna lesti illi nkunu qegħdin noffru tmexxija finanzjarja soda, stabbli, teknikament kompetenti fuq livell mhux biss ta' konsulenti, ma fuq livell ukoll ta' min ikun lest illi jieħu id-deċiżjonijiet. Qal li tnaqqis ta' 40 miljun euro mill-budget ta' pajjiżna ma kienx miżura li ħall-gvern min jeddu, iżda li kellha titħabbar wara li l-Kummissjoni Ewropea qaltlu li l-budget ma kienx wieħed realistiku. Kieku kien hemm kollox ippjanat it-tnaqqis kien isir fil-jum tal-budget u mhux wara, qal Joseph Muscat. Il-Gvern għadu ma qalx li ma' programmi, inizjattivi u entitajiet se jkunu milquta mit-tnaqqis. Huwa kruċjali li l-poplu jkun jaf għaliex hemm impatt dirett fuq l-ekonomija. Qal li l-weda li għamel Tonio Fenek li se jillimita l-ingaġġ tal-ħaddiema tas-settur pubbliku mhijiex kredibbli għaliex il-Gvern kien diġà għamel din il-weda fil-budget tas-sena 2011, iżda baqa' jimpjega n-nies b'mod normali. Issa l-Ministru Tonio Fenek mhux qed jeskludi li jittieħdu miżuri oħra. Xarejn biss wara li ppreżenta l-budget jikkonferma kemm dan kien budget amateurish. Budget li kien qiegħed immirat biss li jissodisfa ċertu bżonnijiet politiċi tal-Prim Ministru u budget li ma kienx maħsub bis-serjetà. Preżenti għal din il-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm il-kelliema Laburisti Carmen Uvella, Charles Mangione u l-Europarlamentari Edward Cicluna.